Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Pooley qal li l-Partit Nazzjonalista mhux partit tal-mumji. Dan meta mistoqsi minn One News dwar il-battibek li nqala fil-bidu tal-ġimgħa bejn il-kap tal-midja tal-partit Pier Portelli u d-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi fuq editorjal ta' The Times li fil-mira tiegħu kellu l-familja tal-Prim Ministru u tal-kap tal-Oppożizzjoni. Editorjal li kompli joħroġ fid-der il-qasma fil-Partit Nazzjonalista bi Pier Portelli u ħodem Azzopardi wara li dan tal-aħħar uża l-editorjal biex jagħti gambetta oħra lil kap nazzjonalista. Mistoqsijati l-opinjoni tiegħu u jgħid jaqbilx ma' Portelli li sejħa l-editorjal ta' The Times bħala patetiku jew ma' Azzopardi li stqar li d-dikjerazzjoni ta' Portelli fil-konfront ta' The Times kienet ġennata, Pooley b'daħqa sforzata imma evidentament skomdu ħarab milli jwieġeb. Pier Portelli qal li huwa patetiku ma' Jason Azzopardi qabel miegħu. Inti x'opinjoni għandek dwar dan? Ovvjament dan mhuwiex partit tal-mumji. F'konferenza tal-aħbarijiet dwar il-festi tal-Indipendenza, is-Segretarju Ġenerali u sħabu baqgħu jirrifjutaw li jwieġbu għad-domandi ta' One News, anke jekk ma kienx hemm aktar mistoqsijiet mill-ġurnalisti. Mistoqsija oħra tal-aħħar, mistoqsija oħra kjoġbu. Nerġa' nħeġġeġ il kulħadd illi jiġi għal dawn l-attivitajiet tal-Indipendenza bejn il-15 u l-20 bil-qofol ikun il-meeting tradizzjonali organizzat bil-kap tal-Partit Nazzjonalista indirizzat mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. Hemmhekk ikun hemm l-qofol tad-diskors u fih ukoll jitwieġbu. Importanza sik mistoqsija oħra kjoġbok.